Il-ħolma li kellu s-saċerdot Zejtuni Dunanċ Sejkel li joffri wensu sosten lil persuni żwietem b'diżabilità li ma jkollhomx min jieħu ħsiebhom u li kien beda jwettaq aktar minn 25 sen ilu bit-twaqqif tal-Fondazzjoni Nazzaret qed tkompli tiffjorixxi u fi ftit xhur oħra l-Fondazzjoni tibda x-xogħol fuq il-bini tar-raba' dar tagħha. Dan fil-waqt li bħalissa għaddej proġett qawwi ta' restawru tisbieħ fl-ewwel dar tal-Fondazzjoni, Dar Nazzaret, dar li kienet laqat lill-ewwel 4 persuni li kellhom bżonnijiet speċjali. Il-Fondazzjoni twaqqfet fit-8 ta' Settembru tal-1995 waqt żjara li saret aktar kmieni din il-ġimgħa, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Pleka insistiet fuq il-bżonn li ma jkunx hemm persuni f'pajjiżna li jkunu esklużi. Bħalissa l-Fondazzjoni għandha 29 resident li jgħixu f'ambjent ta' familja estiża u jkunu mħarsin minn żewġ carers 24 siegħa kuljum. Il-Fondazzjoni tippromovi l-abbiltajiet varji ta' residenti tagħha billi ta' kuljum tressaq lejn il-ħanut tax-xogħol tagħha residenti biex jitalmu jaħdmu xogħol tal-idejn, jaqraw u jiktbu fost l-oħrajn. Il-Fondazzjoni li titmexxi minn bord tad-diretturi fuq bażi volontarja taħt il-Presidenza tal-President Emeritu Mary Louise Colejro Pleka għandha impjegati magħha 32 ruħ full-time bil-pagi tagħhom jitilgħu għal kważi 600,000 euro fis-sena. Kawża tal-pandemija COVID-19 matul is-sena li għaddiet, il-Fondazzjoni ftit li xejn kellha ċans li tagħmel attivitajiet ta' ġbir ta' fondi u kellha tnaqqis fid-dħul tagħha. Kawża hekk ukoll f'Settembru li għadda ma setax jitfakkar kif mistenni il-25 anniversarju mit-twaqqif tal-Fondazzjoni. Matul din is-sena, il-Fondazzjoni Dar Nazzaret se tkun qed tingħata 710,000 euro.